Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, isma, ara x'għandi ma' ġembi. Għandi bużieqa roża u bużieq oranġju. Tridu waħda minnhom? Tistgħu tażlu kulur li ma tridu. Għax jiena nixtieq naqsamhom magħkom. Ma nżommhomx hekk għalija biss, ħalli ingawduhom flimkien. Jien inħossni kuntent ħafna meta naqsam dak li jkolli ma' xi ħadd ieħor. U taf x'jagħmilni kuntent ħafna u ħafna ta' meta ngħin lil ħaddieħor f'xi ħaġa. Bħal pereżempju jekk xi ħabib tiegħi jkollu kaxxa tqila xi ġor u ma jkunx jista' jerfagħha waħdu. Jiena immur ngħinu. U tafu xiex? Meta ngħin lil xi ħadd nibda nħossni qisni xi eroj żgħir. U taf fejn nista' ngħin ukoll jekk pereżempju xi ħadd ikun qed isajjar id-dar u jiena nagħti daqqatit biex nisbarazzaw u naffu l-platti, il-borom u l-mejda tal-ikel. Kemm nieħu gost meta ngħin. Intom tieħdu gost tgħinu tfal. U issa tafu x'nixtieq? Nixtieqkom tagħlqu daqsxejn għajnejkom għal ftit sekondi. U taħsbu hekk xi ħaġa żgħira li tistgħu tagħmlu biex tkunu qed tgħinu lil ħaddieħor illum. Ishekk. Aħsbu ftit? Ħsibtu biex tistgħu tgħinu? Tajjeb, intom illum se tkunu jiskom eroj żgħar. Zizi, Tetu u Ġiġi qed jilagħbu flimkien bil-ballun ta' Ġiġi. Il-ballun ta' Ġiġi oranġju. Ġiġi qed jieħu gost jurihom kemm jaf jolli l-ballun il-fuq. Oh! Il-ballun ta' Ġiġi ħadaqqa kbira u nfaqa. Wara kemm hu mdejjaq Ġiġi. Il-ballun kien l-iktar ġugarell favorit tiegħu. Zizi għandha idea. Zizi għandha ballun ieħor li jistgħu jilagħbu bih. Zizi qed toffrilhom biex ikomplu jilagħbu flimkien bil-ballun tagħha. Ara kemm hu kuntent Ġiġi issa. Zizi ma żammitx il-ballun għaliha biss. Issa qasmitu ma' sħabha wkoll biex il-koll jilagħbu u jieħdu gost flimkien. Meta naqsmu dak li jkollna, nieħdu gost aħna u jieħdu gost ta' madwarna. Inkunu ġenerużi. Naqsmu mal-oħrajn. Ngħinu lil xulxin. San Martin. Xem fil-borza ta' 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 San Martin. Ux ġab iżjed dan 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 San Martin. Għajd li ftit, għajd li xem ġdid. Għajd li ftit, għajd li xem ġdid. Astan, astan, tajt ġab frott dan San Martin. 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 Ġews, lews, astan u ti. Kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u ti. Kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews,
Baba għaddejja tiknes il-weraq minn quddiem il-bib tar-razzett. Qed tiknishom b'din l-xkupa, munzelli żgħar. Imbagħad tuża din il-pala biex tiġborhom mill-art u titfaħħhom f'dan it-tank iswed. Hemm ħafna weraq x'tiknes u Baba qed tgħejja tiknishom. Ara Nunu għadu ġej minn passiġġata qalb ta' madwar ir-razzett. Kif jara lil Baba għaddejja tiknes, Nunu ma jdumx jaħsibha u jiddeċiedi li jgħinha. Nunu qed jgħid lil Baba li din donna logħba. Bilkemm mhux qishom qed jagħmlu kompetizzjoni min jiġbor l-iktar weraq. Nunu ċert li qed jiġbor iktar weraq minn Baba. Tgħid veru tfal. Ftit, il-weraq minn quddiem ir-razzett jibdew jonqsu u quddiem ir-razzett ma jdumx ma jitbattal mill-weraq. Fl-aħħar, Baba tista' tistrieħ. U bis-saħħa ta' Nunu se jirnexxiela tieqaf tistrieħ qabel. Meta ngħinu lil xulxin, ix-xogħol isir aktar faċli u ma niddejqux nagħmluh. Tfal wasal il-ħin li nilabu daqsxejn logħba flimkien. Intom lesti? Mela ara, ħanurikom xi ftit stampi. Dawn l-istampi sa naraw li xi ħadd jagħmel xi ħaġa oħra u flimkien irridu niddeċidu jekk dak li qed naraw u xi ħaġa li qiegħda tagħti għajnuna jew le. Ara ġejja l-ewwel waħda. Lesti? Ara tfal. L-ewwel stampa qed naraw li xi ħadd qed jikbi. Waqgħu l-affarijiet mal-art. Ma' ġimbu hemm tifla li qed tgħinu jiġborhom mill-art. X'taħsbu? Din għajnuna jew le? Sew qed taħsbu. Din it-tifla qed tgħin lil dan it-tifel. Ħanaraw l-istampa li jmiss. F'din l-istampa x'qed naraw? Qed naraw xi ħadd anzjan li qed iġorr ix-xirja. U hemm dak it-tifel xkejken qed jiftħilha l-bib. Allura x'taħsbu? Dak it-tifel qed jgħinha jew le? Aħsbuha sew. Ekku, għandkom raġun. Dak it-tifel qed jgħin lil dik il-mara. Kemm hu sabiħ li ngħinu lil xulxin hux vera. Tinsewx, qis li llum tgħinu lil xi ħadd. Narakom. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.